is-sejħa tal-Madonna Tapinu. Fil-jum ta' 22 ta' Ġunju 1883, Carmela Grima, bint il-Mejjed Tomas, xebba bidwija mill-arb li kella 45 sena magħluqa, kienet ġejja lura lejn dara mill-għalqa tagħhom in-naħa tal-Ġurdan, fil-waqt li kienet qed tgħid xi talbiet privati tagħha. Kienu qrib l-10 ta' filgħodu xi nwaslet f'dik il-parti ta' triq li tingħaqad mal-passaġġ li jwassal għall-Kappella Tapinu, li semet għal darbtejn jew tlieta leħen isejħilha: Ejja, ejja. Il-mara ikkonfondit ħafna għaliex ma kien hemm ħadd f'dak il-ħin fl-eliqi li dak il-leħen seta' kien tiegħu. Wara li damet għal ftit ma tafx ser tagħmel, iċċaqalqet u bdiet mixja mill-ġdid. Imma l-leħen ta' qabel reġa' tenna. Ejja llum, għaliex qabel sena ma tkunx tista' tiġi. Għalhekk hija reġgħet xi passi lura sabiex taqbad il-passaġġ u bdiet mixja bil-mod u beżana, għax ħasbet li ser issib lill-Verġni nimbirka nfisha u mhux impittra fuq it-tila. Imma x'ħin waslet ħdejn il-bieb tal-kappella li kienet magħluqa u t-tawlet mit-tieqa żgħira miftuħa fl-istess bieb, x'inrat li ma kien hemm ħadd għamlet ftit tal-kuraġġ li l-anfisa. U għad li kien għad fadlilha l-biża, daħlet ġewwa. Talbet għal ħin wieħed u ġarbet għena mhux tas-soltu. U x'ħin spiċċat, għadet it-tella u t-nizzel taħseb x'sejra tgħid iżjed. F'dak il-ħin, l-istess leħen reġa' għalilha. Għejt tliet qave b'tifkira ta' tliet ijiem li ġismi dam fil-qabar. Qalet it-tliet slimiet bħeġġa ta' devozzjoni ikbar u reġgħet lura lejn dara. U matul sena sħiħa ma kellix okkażjoni li terġa' tmur lejn dawk l-inħawi. Dak li ġara f'dak il-jum, Karmni żammitu bħala sigriet. Ir-rakkontatu biss madwar sentejn wara lill-Franġisk Portelli, fil-waqt li kienet tirrakkomandalu id-devozzjoni lejn il-Madonna Tapinu. Tħajret ta' fdalu dan is-sigriet għax kienet tafu bħala żagħżugħ moti għal ħajja ta' pjetà. Huwa wera ruħu kuntent ħafna, imma ma żied xejn aktar. F'okkażjoni oħra imma mistoqsi minn Carmela jekk kienx sema huwa wkoll xi ħaġa straordinarja f'dik il-kappella, wieġeb li iva. Qalilha li għal madwar 6 darbiet huwa kien sema b'mod sensibbli il-leħen tal-Madonna fejn qaltlu: Ħabrek biex tkun devot lejn il-pjaga tal-ispalla ta' ibni li kienet magħmula mis-salib waqt li kien tiela għall-Kalvarju. U ħabrek ħalli anki l-oħrajn ikollhom l-istess devozzjoni. Dan it-test u mill-ktieb ta' Monsignor Giuseppe Farrugia la Beata Vergine Tapinu in Gozo li jinkiteb fl-1891. It-traduzzjoni hi tal-Isqof Nicol Giuseppe Cauchi e kif miktuba fil-ktieb Is-Santwarju Tapinu, Ċentru ta' Pellegrinaġġi.